L-uffiċjal laborista Jason Micallef ħarab totalment milli jwieġeb dwar in-nefqa eżorbitanti ta' aktar minn 300,000 euro biex kessa ta' qali biżrar illegali, dan fil-waqt illi infexxajjar lil ġurnalisti redikoli. Viżibilment skomdu jwieġeb dwar ir-responsabbiltajiet tiegħu, Jason Micallef beda jiġri l-bot mill-ġurnalisti ta' Newsbook waqt li kienu qed jistaqsuh dwar in-nefqa li jagħmel fuq iż-żrar ta' qali fejn anka prova jiżżufjetta bil-ġurnalisti. Fika fuq ta' qali. Hawnhekk Christmas indikat. Ma minti għandi il-piknikerja taqa' taħtek, ma tistax tibqa' taħrab mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti, Imma mintomx tidru li piknikerja. Mhix kwistjoni ta' redikoliżmu. L-esponent laborista illu għal dawn l-aħħar xhur f'nofs kontroversja sħiħa meta u l-gvern iddeċida li jiksi żona mill-isbaħ għal familji Maltin u Għawċin bir-ramel. Bid-delegat speċjali tal-Labor Jason Micallef jinsisti li jintuża ramel apposta. Issa, xhur wara permezz ta' mistoqsija parlamentari mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista kien ikkonfermat li Jason Micallef kessa ta' qali biżrar u biex għamel dan nefa' aktar minn 300,000 euro waqt li x-xogħol li sar kien bla permess u mingħajr ebda tender imma permezz ta' direct order. Madana kollu meta mistoqsi dwar id-direct order Jason Micallef ħarab ukoll milli jwieġeb dwar dan. Għalfej, direct order u mhux tender. Intant kienu ħafna attivisti u ambjentalisti li saħqu li l-ħaxix f'taqali qatt ma jista' jikber kif kien. Bir-riżultat li wieħed mill-akbar spazji miftuħa f'pajjiżna tħalla fi stat diżastruż.